F'baħar imqalleb bejn Malta u Għawdex kif rajna dan l-aħħar, il-kaptan tal-vapur tal-GoZo Channel għandu biċċa xogħol iktar diffiċli. Għalkemm waqt vjaġġ mal-kaptan Norbert Spanjol biex samna l-fliegu bejn Malta u Għawdex, stajna nifhmu li l-iktar biċċa xogħol diffiċli mhijiex meta jkun bejn sema u ilma. L-isfida biex jitrakka mal-molt taċ-ċirkewwa ħafna drabi tkun l-ikbar waħda. Il-temp u l-elementi huma parti mix-xogħol tagħna, imma min-naħa l-oħra maħna qed naħdmu bejport u mol f'nofs il-baħar naħa l-oħra ċ-ċirkewwa, ġi bażikament isnet norbtu ma' mol baħar miftuħ. Ħafna drabi s-sinjal li l-baħar huwa wieħed qawwi iktar mis-soltu huwa l-fatt li l-vapur idur minn wara kemuna. Hekk il-vjaġġ isir fiktar kalma u inqas taqlib għall passiġġieri li ħafna drabi ma jkollhomx għażla jekk jagħmlux it-traġitt. U li kun iżjed komdu, it-traġitt ikun iżjed komdu, n-nies, il-merkanzija, il-vapur jiċċaqlaq inqas, nieħdu ftit iżjed ħin imma ikun vjaġġ aħjar. Il-kaptan Spanjol ifisser li d-deċiżjoni biex il-vapur ma jiqpax jaħdem hija waħda li tittieħed b'kawtela minħabba l-inkonvenjent li jista' jinħoloq. Jistqar li dak li jagħmilha diffiċli huwa l-fatt li hija deċiżjoni li trid tittieħed fuq diversi fatturi u fuq il-ġudizzju ta' persuni iktar milli xi regola stabilita. M'hemmx standard li skont id-direzzjoni li jkun, skont il-baħar, skont il-kurrent, hemm ħafna fatturi li jidħlu fija biex tiddeċiedi m'hemmx pastru li tgħid ma' dak in-numru tarih nieqaf. Tagħmilha wkoll iktar diffiċli in-nuqqas ta' kooperazzjoni minn xi persuni fosthom dawk li b'Għawdex ikunu jridu jitilgħu bix-xogħol u għalhekk l-ewwel ħaġa li tiġi f'moħħhom hi li jabbu kemm jifilħu. ċertu xogħol li jitabba lokalment dak li jkun jabbih bina ċertu ħsieb, allura jasal saċ-ċirkewwa u aħna jkun il-Maltin jkunu rrifjutaw li nabbuh għax ikun perikolu salih jinkisillu l-merkanzija tiegħu u hemm ċans li jagħmel ħsara lil ħaddieħor u jweġġa' ħaddieħor ukoll. Uħud jiftakru wkoll iż-żmien meta fil-maltemp il-kumpanija GoZo Channel kienet tagħżel li ddaħħal il-vapur San Miżun. Iżda dan il-vjaġġ jieħu madwar 3 sigħat u għalhekk ikun iktar għaqli li l-kaptan jiddeċiedi li jistenna milli jopera lejn San Miżun.